Karfina mulei alishtrifna I dawletihek vil-faraj tal-qlub Alina ufnis mekehnisna Mil-sarat li ċarrabna fidnu Tallasni xomulej fuq li moddi Salħtiħa tawlidek dajfni Dafna midbajja taruħna Sabiex nejxu għal dejjem safin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Roħ Vittoria, Toni u Grezzja għat-Tard. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Kun dejjem twajjeb mulej mal-Knisja tiegħek, żomma safja u wettaqa u billi mingħajrek ma tistax tibqa' sħiħa mexxija dejjem bil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, kien kbir quddiem Sidu u dan kien iġibu ħafna għax bih il-mulej kien ta' rebħa lill-Aram. Iżda r-raġel għad li soldat qalbini kien lebrus. Ħarġu l-Aramin bil-ġgajdiet tagħhom u mill-pajjiż ta' Iżrael ġiebu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' Mart Naaman. Darba qalet lil sitta mhux li kien Sidi jmur quddiem il-profeta li hemm f'Samarija għax kien ineħħilu l-lebra li għandu. Naaman daħal ikellem lil Sidu qallu dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael u s-sultan ta' Aram qallu aqbad u mur, issa nibgħat ittra lis-sultan ta' Iżrael. U mar u ħamiegħu 10 talenti tal-fidda, 6,000 xekel tad-deheb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U lis-sultan ta' Iżrael wassallu littra li kienet tajtek. Kif tasallek din littra, ara, inkumbatlek il-qaddej tiegħi Naaman biex neħħilu l-lebra li għandu. Ma li qara littra, s-sultan ta' Iżrael ċarrat il-bisu u qal mela jien xi Alla nagħti il-mewt u nagħti l-ħajja biex dan bagħat li bniedem ħanneħħilu l-lebra minn fuqu. Mela kunu għafu u waraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi. Issa ġara li Eliżew, il-bniedem ta' Alla, sama lis-sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu. U għalhekk bad jgħidlu dan għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek. Ħajjiġi għandi u jkun jaf li hemm profeta Iżrael. U mar Naaman biż-żwiemel u l-karrijiet tiegħu u waqaf quddiem il-bib tad-dar ta' Eliżew. U Eliżew bagħtlu messaġġier jgħidlu mur inħasel 7 darbiet fil-Ġordan
u ġismek jerġa' jindaflek. Naaman iżda saħaq u telaq. Ara, qal, jien qed bejni u bejn ruħi li hu kien se jaqbad u joħroġ jieqaf qudiemi u jsejjaħ isem il-mulej Alla tiegħu u jxejjer idu fuq il-ġrieħi u jneħħili l-lebra. Jaqa' wabana u farfar ix-xmajjar ta' Damasku mhumiex aħjar mill-irmijiet kollha ta' Iżrael? Ma nistax nilħasel fihom u nindaf u dar u telaq b'saħħna. Imma l-qaddejja tiegħu resqu jkellmuh u qalulu: Missier, li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha. Mela kemm iżjed meta qallek inħasel u tindaf. Niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajl żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura ant il-bniedem ta' Alla u kull min kellu miegħu. Daħal, waqaf qudiemu u qallu: Ara, issa naf iva li hemm Alla ieħor fid-dinja kollha. Ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Ruħi għaċana għal Alla. Ruħi għaċana għal Alla. Bħalma għażiela tixxennaq għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla. Ruħi għaċana għal Alla. Ruħi għaċana għal Alla. Għal Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċ Alla. Ruħi għaċana għal Alla. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek. Ruħi għaċana għal Alla. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla ferħu għena tiegħi u rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. Ruħi għaċana għal Alla. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Jien l-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, għaxant il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret daħal fis-sinagoga u qal lil-ġemgħa: Tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġoħ kbir fil-pajjiż kollu. Madana kollu ħadd minnhom ma ntbagħat Elija ant Elija imma ant waħda armla minn Serafta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie infejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan, fis-sinagoga kulħadd imtela bil-korla, qamu u ħarġuh il-barra mill-belt. Ħaduh fuq xifer ta' irdum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u riedu jixtħuh minn hemm fuq għal isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum iżjis jitkellem mill-profeta. Anke Ġesu innifsu u jgħid l-ebda profeta ma ġie milquh f'pajjiżu. U din hija
kelma xi ftit jibsa eżies li lilna għandha tiftħilna ftit moħħna u nirriflettu l-ewwel qabel kollox minnu il-profeta jew aħjar x'inhu il-profeta. Il-profeta mhuwiex dak li jħabbar jgħidlek il-ġimgħa d-dieħla ġejja x-xita. Għada mhix se tagħmel xita. Int ħajġrilek hekk. Imma il-profeta veru huwa dak li jwassal mhux il-kelma tiegħu imma il-kelma ta' Alla. Ħaniġu għall-istorja tagħna, għall-ħajja tagħna. Fi żmien għandna ħafna profeti, għandna l-profeti tajbejn li qegħdin tassew iwasslulna mhux il-kelma tagħhom imma l-kelma ta' Alla. Għandna ħafna anke profeti folot li qegħdin hemm ta' parsi jħabbrulek il-futur biex jaħkmu il-bowt tiegħek u flok jgħinuk ifixxlu l-ħajtek. Il-mistoqsija tagħna hija propju din. Jien il-kelma tal-profeta veru ta' dak li qiegħed iwassalli il-kelma ta' Alla qiegħed nilqaħħa jew le. Qiegħed nemmina jew le. Għaliex ħafna drabi jeżies aħna jista' jiġrilna kif ġralu Natan li smajna fl-ewwel qari. Xejn il-profeta Eliżew li kien profeta veru, il-bniedem ta' Alla, fatti jekk jgħidlu mur inħasel fl-ilma, x'ġralu Natan ma jemnux. Anzi, jibda jsemmi batni ninħasel fil-Ġordan. Men aħna m'għandniex daqshekk ilma u xmajjar tagħna. Ilma iżjed nadejf, jiena kont nistenna li dan ħajjiġi isejjaħ l-Alla tiegħu u jagħmel il-miraklu. Kien qed jara f'Eliżew bħalli kieku huwa is-saħħar. Ħanuża kelma ftit goffa u nixtieq li tifhmuni tajjeb. Xi drabi aħna nittrattaw ma' Alla bl-istess mod. Il-Alla nagħmluh is-saħħar tagħna. Immur nitlob, jien daqskemm ilni nitlob, jien daqskemm xelt xema. Nider quddiem Alla biex jagħmilli il-miraklu. U ninsew xi ħaġa importanti. Alla tagħna ma għamilx mirakli. Ma jagħmilx mirakli. Ġesu qatt ma għamel miraklu. Kull meta għamel miraklu tgħidulu x'qed tgħid Fader dolodu. Iva. Kull meta għamel miraklu, il-miraklu Ġesu iwettqu għax jara il-fidi tal-bniedem. Kemm il-darba fil-Vanġelu insibuh dan il-kliem ta' Ġesu, mur il-fidi tiegħek fejqitek. Għaċ-ċenturjun bniedem pagan li fejjaqlu l-qaddej tiegħu qatt ma rajt fidi bħal din f'Iżrael. Kif qed nersaq jien quddiem Alla u xi tfisser fidi? Il-fidi jgħid li jien fis-sempliċità kollha il-kelma li jien nisma' nagħmel ħilti biex ngħixha. U meta jien nafda fil-kelma tal-Alla imbagħad iseħħu il-mirakli. Infatti anke Natan xi ġralu? X'in il-qaddej tiegħu qallu inti kemm inti baħnan, qallu dan ma talbekx tagħmel affarijiet kbar, qallu talbek mur inħasel. Qallu hemmen fil-kelma tiegħu, mur inħasel.
u meta emmen il-kelma tiegħu u mar jinħasel ifieq. Ejjew nitolbuh il-mulej biex jenna nikbru fil-fidi tagħna fih, biex il-kelma tiegħu inħalluha tinżel f'ħajjitna u inħalluha tbiddel il-ħajja tagħna. Dak huwa l-miraklu li ħajti tiġi mmexxija mill-kelma ta' Alla u mhux mill-kelma ta' moħħi jew mill-kliem ta' ħaddieħor. Illum qegħdin l-bieraħ jekk tisimgħu leħen il-mulej twebsux qalbkom. Dalgħodu is-san ruħi għaġġana għal Alla. Jekk jien qed infittex il-għaġġ tiegħi irrid infittex lil Alla biex Alla jaqtali dak il-għaġġ, jiena rrid niftaħ qalbi għall-kelma tiegħu. Ejjew Jes inresqu it-talbiet tagħna fiduċja fl-imħabba tagħna lejn Alla u nitolbuh u ngħidulu mulej oħloq fina ruħ ġdida, mulej oħloq fina ruħ ġdida. Għal dawk kollha partikolarment l-adulti kif ukoll il-familji li qegħdin iħejju illu liedhom biex jirċievu is-sagrament tal-Magħmudija ħalli huma l-koll jikbru fil-ħarsien u fis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Nitolbu. Għal-morda, għal-lebrużi, mhux biss il-lebra tal-ġisem, imma l-lebra tal-ruħ, id-dnub, għal dawk li forsi għataw qalbhom mill-ħniena ta' Alla biex jarfu jemnu dak li tistqarromna Marija li l-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien u għalhekk jarsqu u jitolbu maħfra għand il-mulej għal ħtijietom. Nitolbu. Għalina il-koll biex narfu napprezzaw dejjem iżjed il-kobor u iżbuħija ta' dak il-miraklu li jseħħ magħna kull darba li aħna nersqu biex nirċievu is-sagrament tal-qrar fejn il-koll kemm aħna niġu maħsula bil-ħniena ta' Alla. Nitolbu. Fiskiet jew nresqu it-talbiet tagħna, partikolarment dal-għodu hekk nagħmlu talba speċjali għal Papa Franġisku. Illum jaħbad l-10 anniversarju minn meta ġie elett bħala Papa. Espressjoni kull fejn imur il-Papa li qala meta ħareġ fil-gallerija l-ewwel darba u għadu jgħidha ta' kuljum u qala hawnhekk f'dan is-santwarju hija dejjem l-istess espressjoni. Itolbu għalija. Ejjew għalhekk aħna npoġġuh taħt il-ħarsa ta' Omna Marija biex ikompli jmexxi il-Knisja ta' Kristu lejn in-nixxijat tal-ilma ħaj. Nitolbu. Missier il-ħniena ibgħat id-dawl tiegħek u l-verità tiegħek biex imexxuna f'ħajjitna ħalli aħna l-kol nersqu bil-ferħ lejn il-mejda tal-kelma tiegħek u tal-Ewkaristija. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Hennalina mulei, Hennalina, Hennalina mulei, Hennalina. Lek mulei noluluk na ismana, alish figi tamayna finike. Hennalina mulei, Hennalina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex din il-fidi li qegħdin nagħmlulek bħala għaddejja tiegħek inti tibdililna fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-teġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina, jinqdew bil-ġid li jgħaddi u hekk iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti jilgħin ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, raddel ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi riġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, li bil-qawmin tiegħek inti fdejdna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejk il-mota li tkunu fiha. Il-ġisem ta' Kristi.
l-ħafna dnubi tiegħi. Ġesu twajjeb ħaferu ħen. Ġesu tiegħi idejk minni fħed b'dawk li msimer tal-ħatin. Kienu l-ħafna dnubi tiegħi. Ġesu twajjeb ħaferu ħen. Nitolbuk mulej li jitqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek tnaddafna fruħna u taqqadna bejnietna bi Kristus Siedna. Kejjew nofru dawn it-tliet avamarijiet propju hekk għal Papa Franġisku illum feluq l-10 anniversarju minn meta ġie magħżul biex ikun ir-raj tal-Knisja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Wieqfa kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bina fid-batiħa. Fuq salibi midden, ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuma, nifet sejfin nikmet, kem dbatiħa f'qalb uġuħa, li madweja li jifniħa, ħasset l-om imbirka. Meta jmut il-ġisem tana, għamel int li r-ruħ tistana, dawlu seb il-ġenna.